Minkejja li l-infiq tal-kurja kien ogħla meta kkumparat mas-sena ta' qabel, id-dħul żdied b'mod sostanzjali. Dan intqal minn Michael Patros, is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi sa' Malta, waqt konferenza tal-aħbarijiet li ġiet organizzata tlieta filgħodu fil-kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Meta kienet jagħti rendikont tas-sena 2023, Patros semma kif l-Arċidjoċesi rreġistrat deficit ta' 325,000 euro, li huwa drastikament inqas mid-deficit ta' 7 miljuni fl-2022. Fl-analiżi tagħhom huma sostnew kif fl-attivitajiet tal-ġbir ta' fondi id-dħul baqgħet pjuttost simili għas-sena ta' qabel, bid-dħul ta' żjed minn 2 miljun euro. Fl-istess waqt id-donazzjonijiet naqsu b'600,000 euro, iżda xorta baqgħu f'livell għoli jekk kif daħlu 5.8 miljun euro f'donazzjonijiet. Matul l-2023 il-Knisja rreġistrat dħul ta' 6 miljun euro aktar mis-sena ta' qabel, bid-dħul totali ta' kważi 60 miljun euro. B'risposta għad-domanda ta' Net News Patros semma kif l-ikbar spiża tal-Arċidjoċesi tibqa' s-salarji tal-impjegati li matul is-sena laħqu kważi 37 miljun euro. U semma wkoll li l-ispejjeż tal-operat tad-djar ukoll huma għolin, hekk kif fis-sena li għaddiet qabżu l-11 miljun euro. Waqt din il-konferenza semmew ukoll id-diversi inizjattivi li twettqu mill-Knisja fl-2023, fosthom il-Kċina tal-Marza li pprovdiet mal-1200 ikla fil-ġimgħa matul is-sena. U bl-inizjattiva Loop huma pprovdew ukoll ikelli l-870 persuna, kif ukoll ta' ħwejjeġ lil 380 persuna oħra. Permezz tal-Caritas huma għenu iżjed minn 1600 persuna fil-bżonn b'servizzi ta' riabilitazzjoni, counseling u social work. Apparti minn hekk l-Arċidjoċesi għennet ukoll il-vittmi tat-terremoti fit-Turkija u s-Sirja, ospitata ta' saċerdoti barranin f'Każa Fratelli Tutti, kif ukoll iffaċilitat il-parteċipazzjoni ta' 565 żagħżugħ għal-Jum Dinji taż-Żgħażagħ fl-Lisbona.